u ta' sodisfazzjon kbir għall-Knisja f'Malta li qed tinkoraġġixxi din l-inizjattiva permezz ta' dan il-post ukoll li huwa proprjetà tal-Knisja u anke għajnuniet oħra biex Malta Food Bank Foundation tista' topera minn hemmhekk. Hija xi ħaġa li tmur propju fil-linja tal-ħidma tal-Knisja li tgħin lil dawk kollha li huma fil-bżonn. Fil-każ il-Food Bank jgħin jiġbor li kelli jkun żejjed jaddih l-NGOs li jgħinu mbagħad lil persuni li huma fil-bżonn u familji li huma fil-bżonn. Naħseb illi hija xi ħaġa verament ta' min jinkoraġġiha, ta' min jkompli jaħdem ħalli din il-ħidma tal-Knisja tkompli tilħaq ħafna nies u ikollhom anki d-dinjità tagħhom rispettata bil-mod kif tasal għajnuna. ċertament ir-reazzjoni tiegħi hija waħda ta' ringrazzjament tal dak li urew magħna l-Knisja meta approċċjajnihom bħala Dioċesi ta' Malta. Minn qalbna nixtiequ li nirringrazzjaw l-Arċisqof u anke l-Isqof Awżiljarju flimkien mal-Monsinjur Charles Cordina għaliex qed naħsbu li u qegħdin naraw li se jkun ħafna taġġid għal persuni li ibatu il-faqar jew nkella huma neqsin minn affarijiet essenzjali bħal huwa l-ikel. Jekk il-Bambin Irid qed nisperaw li konna appoġġ u support mill-kumpanniji li ituna dak l-ikel li jridu inqasmu. Nixtieq nenfasizza ħafna l-fatt li dan l-ikel se jitqassam lill-NGOs biex huma jkunu li qegħdin jaħdmu direttament mal-persuni li għandhom il-bżonn ikunu jistgħu ituhom dak id-dritt tagħhom li id-dritt tal-ikel bħal m'għandu kulħadd. Barra minn hekk nisperaw ukoll li nsibu anke support minn kumpaniji biex jgħinuna li da il-post jiġi attrezzat b'mod tajjeb li jkun jista' jiffollowja l-ewwel ħaġa wkoll il-kriterji u l-istandard tal-European Food Banks Federation u nimxu fuq dak il-livell minn għandhom nafu qed nirċievu ħafna support u nitolbu li ikonna ukoll support mill-kumpaniji Maltin. Barra minn hekk qed nisperaw ukoll li meta teħroġ is-sejħa għal volontira dawn ikunu lesti li jgħinuna f'din il-missjoni li aħna nsejħula missjoni nobli.